Bosta malte in ovaucin, seu ta fidi, seu li mandom per necessariamente il fidi del forsi andi in uinti, però hafna, hai, ovviamente, number one għandek porzjon kbir tal-poplu li l-lum tantu ma dizilluzi, la, għed ħajt jajdu li marridu xie votaw. Unne fimom. Manda ringrassar għalla l-lum, u mish għanid dejanajt, li jessa jem partiti uħor li għandhom principi kristjani u bodu għapajr, tajt jitkalmu konta daw l-affarijiet. U nitlob il-mulej biex il-mulej juża dak il-partit u movement għabba. Grazzi mulej. U ma nistax inħoss neħażin ngħidha għaliex għax huma Kristjani u dan huwa programm Kristjan. Alleluja, glorja l-mulej. Issa, apart minn hekk, meta inti ħaj jiġu l-politikanti jew fil-pjazza tar-raħal jew inkella jaħabtulek il-bib, inti trid minn wiċċek minn quddiem dan biss għall-Kristjani qed ngħid. Għal dawk li huma tansa insara, għal dawk li jħobbu l-Alla. Għal dawk li jobodu l-ħazen u għal dawk kollha li jobodu dak li jobod Alla. Waqt li inti tirrispetta lil kulħadd u turi mħabba fi Kristu lej kulħadd, però meta jiġu għall-prinċipji ma tbiddilhom u ma tawweġhom għal ħadd. Issa, jekk jiena llum ħa nivvota partit bħala Kristjan, fejn naf li orajt dal-politikant li għanivvot għal nemmen li għara ġal jow mara tal-familja u tħobb il-prinċipi talla, imma sfortunatament jek għanivvot għal ilu naf li l-partit tijow taf għal xħajġib, għax dal-opinjoni tijow wahdu muħad iswa xejessa, għax u bħala partit, et they are standing, et jipropogaw prinċipi li jmorru kontra Kristu, et tifmuħwa. Mela jaħna nafu li għaw partiti jissa, t-jitkelmu bort mot apert, ejjan res u dibattitu tal-abbord, li du jitkelmu fuq mejda. Le, t-tnejdilkom xandu jisir totalment ma jitkelmu xe jiktar għax l-abbord u għatil. Tamlu ma ta' tamlu u t-diskrivi u taraħ mill għangalu u għadajem t-il u t-ixrit ta' dem innoċenti. U minni t-jitkelmu, suppost, intom tkunu tafu minni t-jitkelmu, għax jitkelmu appartament. Appartament, il-politikanti ta' zewċ naħat jiddispeċini najt. Naf li hemm fiż-żewġ partiti li huma kontra l-abbord, imma peress li tnejn il-partiti ġew hijacked minn prinċipji liberali anti-Krista u kontra Kristu, it-tnejn qalu jridu jiddiskutu l-abbord, it-tnejn aċċettaw partitarji fil-parlament tagħhom sew hemm min anke suppost jippreżentana f'Brussell li ffirmaw ukoll li jġibu l-abbord. Sawa eżiz aħwa. Miżewċ naħat, am sorry eżiz aħwa. Dija l-verita, jana għallu l-verita fuq dan il-program, għax aħna nistalla unħobbu l-verita, irridu ngħidu l-verita. Mela iż-żewġ partiti kbar, it-tnejn għandhom partitarji li qed jippropogaw l-abbord. Ekku, sawa. Dik hija l-verità. Dik hija, ekku. Dik hija l-verità. Sawa. Mela l-unika partit li naf li mhux qed jippropoga l-abbord, żgur, li jiena nabbi, u abba. Fosta. Anzi kontra. U għagħiġveri. Jgħid publikament. Jgħid publikament, abba jitkellem publikament li huma kontra l-abbord u jridu jġibu bħalma kien hemm ukoll partiti nixxinejt biex nagħtik rittu. Li sew il-PN u sew il-Partit Demokratiku kienu ffirmaw li ħajridu jbidlu il-Kostituzzjoni biex mill-Kostituzzjoni jiġibu daw il-liġijiet. Jiddispeċini il-partit li oħor ma ffirmax għalija. Li għattajt għattiċini frasi, Pastor, il-differenza kbira bejn Abba li huwa partit Kristjan u tibni fuq il-kelma talla u l-partiti l-oħra huwa li Abba jifhem li l-verità hija assoluta. That's it. Assoluta ġifieri ma tinbidel. Qatt. L-alf sena oħra. L-alf sena ilu dejjem baqgħet l-istess. Id-differenza bejn il-partiti l-oħra huma li ma jifhmuhiex din. Il-verità tista' tinbidel skont il-kultura, skont il-wave li jiġi isurrih. Issa hekk aħna nifhmu li l-verità hija assoluta. Il-qtil jista' qatt jiġi ġustifikat. Qatt. L-eutanazja. Jista' qatt jiġi ġustifikat. Li tisraq jista' qatt jiġi ġustifikat. Li nelegalizzaw il-prostituzzjoni. Issa dawn l-affarijiet il-bniedem. Għal dawn ħamur nivvotaw aħna. Ftit hekk inti tibda dejjem tqarraq bih u tkompli tajdu l-gideb. Ftit jibda jemnek. Iġri aħna nafu li jekk aħna nibnu fuq il-kelma talla li l-ħajja qatt m'għandek toqtolha. Qatt m'għandek tisraq, la tisraqx, la toqtolx u la tikdibx. La tikdibx.
Dakum għal prinċipju. Il-kmandamenti huma tant faċli imma kollha kisruhom. Jiġri jekk aħna nibnu. Ġejna. Jiġri jekk aħna ħanibnu verament fuq il-pedament li tana Ġesu Kristu, li qabha huwa l-unika partit li naf li huwa verament qed jibni fuq il-pedament li tana Ġesu Kristu, mhux biex ngħid niftaħar bihom, imma dik il-verità. Huma Kristjani. U għad jitkellmu fiżem Kristu, u għad juru Kristu. Ġri il-poplu Malti. Perfetti ħatta, xħal perfetti Kristu. Man li xkuza bħala Maltin, għall-ewwel darba u l-elezzjoni vera importanti kif dejta intenti, il-mulej għajjem partit li għad jirreprezenta lil-min għandu daw il-valuri u d-dritt. Għad jirreprezenta lil-ħafna nis li bħali jina ma nħossniex ipprezentat mill-ebda partit kbar. Mill-ebda u għed minnom, ma msorri. Sawa, ħadd minnhom għad smajt il-ġaħat minnhom jaqbes għall-Kristjani. Għad, smajt il-ġaħat jaqbes għalina. Meta ħamġuna bil-gideb rux meta gideb minn pjattaformi perverzi maħmuġa li huma antikresti. Smajt il-ġaħat jaqbes għall-Kristjani, smajt il-ġaħat jaqbes għall-qassisin meta l-qassisin fil-parroċċi tagħhom. Itkellmu kontra l-abbord, kontra żwieġijiet tan-nies tal-istess sess, għax qassisin tal-affarijiet tagħhom ikellmu fuq dal-affarijiet, għax huma Kristjani, għax il-Kristjan hekk suppost jagħmel, issa naf li kulħadd jagħmel li jrid, ma mhux tiġi tagħmel il-liġi. Fil-ħajja privata tiegħek għamel li trid, ma mhux tagħmel il-liġi. Jew inkella meta tkellmu l-qassisin kattolċi u anke pastors Kristjani. Li bnej sa fejn tili li tiġi tgħid li jiena Genitor 1 u l-ħor Genitor 2. Ma jisa fejti li dakli, meta jiena missir u l-oħra om. U neħħilna l-ġeneru, ma neħħil l-ġeneru li ma jisa fejti. Jiena ovvjament jien raġel u nirringrazja l-Alla jien raġel. U kull qatra fija li hemm ġo fija hija raġel. Ma jiena ta' Kristu. Eżis Maltin u Għawċin. Please, tarmux il-vot tagħkom. Please ikkonsidraw kliem Ġesu Kristu. Please ikkonsidra li hemm ruħek fin-nofs. Għax dak li inti ta' prova titta' tirendu kont quddiem Alla għalih. U jem ruħek fil-nofs, u verament u onestament, aħwa, jem il-bisa li t-tsa t-intilef ta' Ej, li inti kif ħatwur, demnek imċeppes, idek, id-dem, innoċenti imċeppes ma idek, u inti t-salva, Ej, li kif inti ħatmur, il-ċapċap, il-xaħat li jett jam il-prinċipju kontra Kristu, u inti t-diddem u d-dimal għaddis. Ej, li kif ħadam l-dam? Għax fi Kristu s-skrittura, ma tajlek lebda, ma tajlek lebda sigurta, li inti ħassalvek ta' ma dal-affarijiet. Eżiz aħwa, grazzi tal-kontu magħna. Naf li dan huwa hot. U forsi nerġgħu nagħmlu programm ieħor jekk alla jrid iħalli nkomplu f'daqgħu s-suġġetti. Il-paċi magħkom. Grazzi Dwayne, grazzi Stevie. Moħkom hemm, il-mulej birikkom, il-mulej ħobb il-pajjiżna. Itolbu Maltin u Għawċin. Narakom il-programm immiss. Ciao.